Ftit aktar minn 24 siegħa wara l-operazzjoni konġunta bejn il-Korp tal-Pulizija, il-Forzi Armati u s-Servizzi Sigreti komplet tfittxija f'dak li kien maħżen tal-patata fil-Marsa. Maħżen li minn ġo fih ġew arrestati għat-tarġiel suspettati fil-qtil tal-blogger Defni Caruana Galizia. Matul il-jum tat-tlieta, grupp ta' għaddaża tal-Forzi Armati flimkien uffiċjali tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali komplew bit-tfittxijiet tagħhom ġewwa l-binja kif ukoll f'qiegħ il-baħar. Waqt it-tfittxija l-bugħaddaża kienu mħarsa permezz tal-Patrol Boat P-22 kif ukoll minn numru tal-uffiċjali tal-ISWAT li għal darb'oħra kienu armati sa snienhom. Sorsi fuq il-post qalu lil One News li waqt it-tfittxija allegatament instabu numru ta' oġġetti f'qiegħ il-baħar, fosthom apparat elettroniku li se jkunu qegħdin jintużaw bħala evidenza fil-każ kontrihom. Dawn l-oġġetti ġew ippakjati minn Uffiċċju tal-Investigazzjonijiet Kriminali u wara ttieħdu d-depow tal-Pulizija skortati minn van tal-Pulizija. Min stħarrix li għamel One News jirriżulta li l-imħażen fil-Marsa li kienu jintużaw għal ħażna tal-patata jinsabu fi stat ta' abbandun. Min filmati miġbudin minn ġewwa l-istruttura tal-ħadid wieħed jista' josserva li tul is-snin din l-istruttura ġarbet danni kbar. L-ambjent ta' ġewwa l-maħżen huwa wieħed diżabitat u minħabba li l-maġġoranza tal-imħażen fiż-żona jinsabu abbandunati, il-post innifsu jista' jiffaċilita kull xorta ta' attività kriminali. Bħalissa l-maġġoranza ta' din l-istruttura qed tintuża għal ħażna tad-dajjes tar-regatta. Madankollu parti minnha tinsab magħluqa b'fens u kanċell kbir. Kienu ftit in-nies li kellhom l-aċċess għaliha. One News jinsab infurmat li t-tfittxijiet prinċipali qed isiru ġo din il-parti tal-istruttura hekk kif allegatament din kienet qed tintuża għal skopijiet kriminali u mhux esklus li d-delitt ta' Caruana Galizia kien ippjanat f'din l-istruttura.